Kolla u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla li żejjint lill-Ordni tal-Karmelu bl-isem glorjuż tal-Imqazza Verġini Marija Umm Ibnek li tagħha llum qegħdin nagħmlu t-tifkira solenni. Għatina li mirfudin bil-għajnuna tagħha naslu sal-quċċata tal-għolja li hu Kristu l-Mulej li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. Elija tela fuq il-quċċata tal-Karmelu, inxteħed fl-art u qiegħed wiċċu bejn irkobtejh. U qal lill-qaddej tiegħu, itla' u ħares lejn in-naħa tal-baħar. Dak tela ħares u qal, ma hemm xejn, qallu, erġa' mur 7 darbiet. Il-qaddej tela 7 darbiet. Ma 7 darba qabad jgħajjad. Ara, hemm sħaba daqs keffa tajt ta' raġel tiela mill-baħar. Qallu Elija, mur qgħid lil Aħab, arma żwiemel u inżel qabel ma tilħiqek ix-xita. Malli dan, is-sema swiet qam ir-riħ u bdiet nieżla xita kbira. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Nimxu għaraj kull fejn taħadna Verġni Marija. Flimkien? Nimxu għaraj kull fejn taħadna Verġni Marija. Mulej min jammar fid-dar tiegħek, min joqgħod fuq il-għolja mqazza tiegħek. Nimxu waraj kull fejn taħodna, Verġni Marija. Min jgħix bl-aħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid is-sewwa f'qalbu, min ma jqassasx bil-sienu, ma jagħmilx deni lil ġaru, u ma jgħajjarx lill-għajru. Nimxu waraj kull fejn taħodna, Verġni Marija. Min ma jqix lill-bniedem ħażin, imma jweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-Mulej. Flimkien? Nimxu waraj kull fejn taħodna, Verġni Marija. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lil Galatin. Ħuti, meta waslet il-milja ta' żminijiet, Alla bat lill-ibnu, imwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi, biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi, biex ikonna l-adozzjoni. U għax intom ulied, Alla bat l-Ispirtu ta' ibnu f'qalbna jgħajjat, Abba missier. U hekk m'intix iżjed il-sir, iżda iben, u jekk iben werrit ukoll permezz ta' Alla. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Amen.
Il-mulej ma'kom. Ħarim il-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm wifqa ħdej is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu Marija Kleofa u Mirjam ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ l-ommu u lid-dixxiplu l-maħbub wieqaf ħdejha, qal lill-ommu: Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: hawn hi ommok. U minn dik is-sija id-dixxiplu laqaha għandu. Il-kelma tal-mulej. Fil-ħina tiegħu il-mulej Alla joħloq kapolavur fit-tannieqa ta' mħabba ta' żewġ persuni, Anna u Ġwakin. Permezz tal-imħabba tagħhom il-mulej joħloq lill-Verġni Marija. L-isem tagħha jfisser qatra f'oċean, mar jam. Imma hija qatra li bil-ħlewwa tagħha taf tbiddel l-imluħa tal-baħar tal-ibħra kollha fil-masafi u tajjeb għax-xorb. U meta riet li fil-ġuf purissimu tagħha tnissel lill-ibnu, il-mulej riet jafda fidejn San Giuseppe. U fil-ħolm qallu: Giuseppi, la tibżax tilqa għandek lil Marija, għax dak li tnissel fiha ġej bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Fit-tmiem ta' ħajtu Ġesu, waqt li qiegħed f'turment kbir, jaħseb ukoll f'ommu li qiegħda hemmhekk ħdejn is-salib tiegħu u jafda f'idejn id-dixxiplu il-maħbub Ġwanni. U lil Ġwanni wkoll jistiednu biex jilqa' għandu lil Marija. Hawn hi ommok. Ma qallux hawn hi ommi. Lil Ġwanni id-dixxiplu il-maħbub jafda lil Marija bħala ommu, bħala Ġwanni. Tajdu li kellu u żgur li kellu Ġwanni. Kienet u lied Zebedew hekk magħrufa fl-Evanġelju, u kienet mara li għal ulieda kienet lesta tinżel b'umilta kbira għall-rkub tiegħha quddiem il-mulej titolbu li fis-saltna tiegħu jieħu ħsieb lill-ulieda, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk.
Imma issa Marija ta' Nazaret issir Ġwanni li kellu wkoll l-om ta' din id-dinja fil-maternità tagħha spiritwali. Mela l-istedina li għamel Alla l-Missier lil Giuseppi, l-istedina li għamel Ġesu lil Ġwanni, il-mulej qiegħed jagħmilha wkoll illum lil kull wieħed waħda minna. Tibżgħux tilqgħu għandkom lil Marija. Għal Giuseppi kienet il-mara tiegħu. Aħna bħal Ġwanni id-disċiplu il-maħbub nilqgħuha bħala omna. Mhux għax m'għandniex l-om ta' din id-dinja, imma l-mulej jixtieq ħafna li ommu tkun omna wkoll. Issa inti l-om min hi għalik? Anke jekk qiegħda fil-ġenna, min hi għalik ommok? Hija dik li tħobbok bimħabba speċjalissima. Imini hija ommok. U int min int bina, binta. L-om mhux biss tilqana imma tħobbna, tadirna, tifimna, tidħol għalina, tieħu ħsiebna. Ejjew nifmu x'rid jagħmel il-mulej meta lill-ommu tajilna bħala omna. Rid jgħidilna jien tant inħobbkom li l-imħabba li ħadd minn din il-qalb li bħala mawx għax hija qalb li żjed safja. Nixtieqkom li dduqu minna din l-imħabba. U qed ngħidilkom tibżgħux tilqgħu lil Marija fil-ħajja tagħkom. Il-qowwa bħala omkom. Ma nkunux qegħdin nonqsu mir-rispett lejn dik il-mara li ġabitna fid-dinja, l-om tagħna fl-ordni tan-natura, għax aħna nilqgħu il-Marija bħala om spiritwali tagħna. Hija dik li aħna bir-raġun fis-Salve Reġina insejħula om tal-ħniena, ħajja tagħna, tama tagħna. Il-Papa Milux approva żewġ invokazzjonijiet eżies fil-litanija tal-Madonna, om tal-ħniena u om mit-tama. Ukoll it-tielet waħda hija faraġġ tal-migranti. Il-Madonna kienet taf xi tfisser ikollok titlaq minn pajjiżek minħabba l-periklu li jkollok jiġġarraf. Għax il-Giuseppi qallu l-mulej aqbad lill-om u l-bina u t-tifel u mur l-Eġittu għax hawn min irid joqtolkom. U l-olja tal-Karmelu skont it-tradizzjoni hija il-ġnien tal-mulej għax Karmel qed tfisser, il-kelma Karmel hija il-ġnien tal-mulej. Kemm hu isem sabiħ, kemm hu isem sabiħ dan it-titlu li aħna biha llum qegħdin inqimu lill-om Alla, il-omna wkoll, il-ġnien tal-mulej. Sitna Marija tal-Karmelu, Sitna Marija tal-ġnien tal-mulej. Dan il-ġnien tal-mulej fuq l-oljiet u l-muntanji tal-Karmelu, it-tradizzjoni tgħidilna li l-familja Mqazza waqfet biex tistrieħ u tirritorna lejn Nazaret mill-Eġittu.
Imma xirridu nifmu meta lil Madonna insejħula b'dan it-titlu sabiħ. Sitna Marija tal-ġnien tal-Mulej, Sitna Marija tal-Karmelu. Fil-ġnien issib minn kull tip ta' xitel, ta' xejjex, ta' wart, ta' fjuri u ta' siġar. Aħna l-koll kemm aħna, il-koll fjura fil-ġnien tal-Mulej. Nitolbuha lil Madonna taħt it-titlu tal-Karmelu, taħt it-titlu tal-ġnien tal-Mulej, li nibqgħu dejjem fjuri friski fil-ġnien tal-Mulej. Għad tirċivejtu xi bukkett sabiħ, ikun sabiħ meta tirċivih imma mbagħad meta jitbiel. Aħna nitolbuh il-Mulej biex nibqgħu fjuri friski u tajdu li kif. Il-Mulej saqqina bil-grazzja tiegħu. Tajdu li x'inhi dil-grazzja. L-ewwel hija l-ħnina tiegħu iħares lejna u jħenn għalina għax hekk jaqblilna. San George Breka għandu din l-espressjoni sabiħa. Alla ħares ma konċin talina, Sinjur, Alla ħares. Għax kieku ma kienx għalina u ma kienx għalina ommu, min jaf fiex qegħdin. Din is-sena u f'dan il-moment tal-pandemija nitolbu għal-Madonna omna spirituali li żomna qawwijin u sħaħ. U llum fil-pellegrinaġġ kif xtaqu anke l-patrijiet nitolbuha biex tbierek lil pajjiżna bid-don tas-saħħa u tal-għoża. Nitolbu mod speċjali din is-sena mhux biss għall-morda tagħna, imma anke għal dawk li jieħdu ħsiebhom. U għal kull wieħed u waħda minna biex aħna ikonna l-ħarsien tal-Verġni Mbierka. Nitolbuk, o ġmiel tal-Karmelu, li permezz tal-grazzja ta' ibnek Ġesu fil-ġnien tal-Mulej issibna dejjem il-fjuri friski li għatuk għaxqa u mħabba. Jina nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina batu taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u jgħat fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nifirħu llum fil-Mulej waqt li qed nagħtu ġieħ lill-Verġni Marija tal-Għolja tal-Karmelu. Maqudin mal-ordni Karmelitan imxerret madwar id-dinja.
għal-ġid kollu li jitamel maħna matul iż-żmien. Ejjew b'fiduċja f'Alla u tama qawwija fl-interċessjoni tagħha inresqu dawn it-talbit tagħna fil-waqt li ngħidu ismana nitolbuk mulej permezz ta' Marija. Ismana nitolbuk mulej permezz ta' Marija. Nitolbu għal-Papa biex bil-kelma u bl-eżempju tiegħu ikomplu jkun xhieda ta' ħajja evanġelika ta' Kristu fostna u jqawwi l-Knisja fil-fidi biex bekk il-Knisja tidher aktar fqira autentika kif xtaqa verament Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej permezz ta' Marija. Nitolbu għall-Ordni Karmelitan biex jitqawwa fil-karizma tiegħu ta' ordni kontemplattiv biex daw kollha li b'xi mod jew ieħor jagħmlu parti minn din il-familja tal-Karmelu huma mitħla tiegħu jarfu li fit-talb u fil-kontemplazzjoni isseħħ l-għaqda sħiħa ta' Kristu u l-Knisja, l-arusa safja tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej permezz ta' Marija. Nitolbu għal aktar vokazzjonijiet fl-Ordni Karmelitan b'mod speċjali fil-Provinċja Maltija biex bit-talb tal-Verġni Immakulata tal-Karmelu aktar żgħażagħ jisimgħu s-sejħa li l-mulej qed jagħmlilhom fil-qalb tagħhom u jwieġbu b'ġenerożità s-sejħa tal-mulej. Nitolbu. Għaż-żgħażagħ u tfal tagħna biex taħt il-ħarsien tal-Madonna tal-Karmnu jibnu futur għalihom u għal pajjiżna msaħħin bil-fidi li rċivew mingħand il-ġenituri tagħhom biex il-ġenerazzjonijiet li għad jiġu ma jiġdu għad it-talim nisrani u d-devozzjoni lejn il-ħarsien matern tal-Madonna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej permezz ta' Marija. Għal-mexxejja ta' pajjiżna biex bit-talb tal-Madonna tal-Karmnu ikunu għalina ta' servizz u onest disinteressat u biex jħarsu l-valuri nsara li għaddewna mis-sirijietna bit-tħabbrik tagħhom biex aħna wkoll inkunu nistgħu ngħadduhom lil-uliedna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej permezz ta' Marija. Nitolbu għal oħtna Mirjam Paċ u għal ħutna kollha illi ħallew dan il-wied ta' dmuħ imlibsin bil-labtu tal-Karmnu biex il-Verġni Marija l-aktar f'dan il-jum qaddis twassalhom għand bina Ġesu fejn aħna wkoll nittamaw li niltaqgħu għal festa ta' dejjem fis-sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej permezz ta' Marija. Ilqa nitolbuk mulej dawn it-talbiet f'qajra tagħna u għamel li maqudin flimkien f'dan il-jum inkunu xhieda tal-imħabba d-devozzjoni tagħna lejn Ommok Marija tal-Għolja tal-Karmelu u xhieda tal-fidi nisranija li qed niċċelebraw f'din l-Ewkaristija. Bi Kristu Sidna.
Nitolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Missier l-offerta li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira solenni tal-Imqazza Verġni Marija biex waqt li nimxu fuq l-eżempju ta' mħabbita fil-qadi tiegħek inkunu nistgħu ninaqdu fil-qrib mal-ħidma tal-fidwa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewa b'xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li rrodulek ħajr, Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Aħna nfaħruk inberkuk nagħtuk ġieħ fit-tifkira solenni tal-Verġni Marija il-Karmelu. Billi kienet għaddejja li laqat il-kelma tiegħek u ħarsitha f'qalba u marbuta b'mod tal-għaġeb mal-misteru tal-fidwa hija baqgħet sal-aħħar miġbura fit-talb flimkien mal-Apostli tistenna l-miġja tal-Ispiritu Sant. Bħala spiritwali tal-bnedmin kollha hija tisar bimħabba fuq il-kotra ta' wlieda u timlina belm ta' faraġ u ta' tama li ma jiġux nieqsa fit-triqna lejn l-għolja tas-sebb tiegħek il-virtujiet kollha li jitqanqal fil-qalb tagħna. Fija bħala f'tempju perfett aħna naraw iseħħ dak li nixtiequ nittamaw li nkunu fil-Knisja. Għal dan id-don ta' rida tiegħek flimkien mal-anġli u l-qaddisin inkantawlek l-innu ta' tifħir. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dussija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Mirjam Paċ li jogħġbok issejħel għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-Mamudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, ek ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxoxta għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-biru tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li neħid nubiet ta' dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol ta' is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. U Alla missier tagħna it-qarbina li għamilna bil-ġisem u d-dem għażiż ta' ibnek, għotja tal-ħaġeb ta' mħabtek, tqawwi u tressa biex jixbħu fil-virtujiet tal-imqazza Verġni Marija lil dawk li konsagraw ruhom għas-servizz tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Viva Sitna Marija tal-Karmelu!